Studju tal-Bank Ċentrali wera kif il-familji Maltin u Għawċin raw il-ġid tagħhom jirdoppja fuq medda ta' madwar 10 snin. Dan kif bħala medja l-assi netti ta' familja lokali kienu laħqu kważi 400,000 euro fl-2022, meta 9 snin qabel il-medja kienet ta' ftit inqas minn 210,000 euro. Dan fl-istess ħin li rapport analitiku mill-esperti tal-Bank Ċentrali sab ukoll li 83.2% tal-familji f'pajjiżna huma sidin ta' djarhom jew żieda ta' 3 punti perċentwali fuq żmien l-aħħar Gvern Nazzjonalista. Dan grazzi għall-inċentivi offruti mill-Gvern li wkoll waslu biex naqsu dawk li jikru biex ikollhom ir-residenza tagħhom. Skont il-Bank Ċentrali 91% tal-Maltin li għandhom inqas minn 35 sena huma sidin ta' djarhom. Ir-rata titlaq għal 92% fost dawk ta' bejn il-35 u l-44 sena. L-inqas kategorija ta' Maltin li mhumiex sidin ta' djarhom huma dawk li għandhom bejn il-65 u l-74 sena, fejn il-proporzjon ta' 72.8%. Ħafna minn dawn l-anzjani jgħixu fi proprjetajiet tal-housing soċjali jew f'postijiet b'kirjiet protetti. Sa dan it-tant dwar id-dħul medju tal-familji Maltin u Għawċin, il-Bank Ċentrali sab li dan ilaħħaq is-37,786 euro. Fl-2013 dan kien 23,021 euro. Bekk id-dħul żdied bi kważi 15,000 jew kważi terz fuq 13-il sena ilu. Ma dan familja medja f'pajjiżna qed tfaddal 4 darbit aktar milli kienet tagħmel qabel l-2013. Dan kif il-valur medju tal-assi finanzjarji tagħhom, partikolarment id-depożiti fil-banek, laħaq 30,244 euro fl-2022, waqt li fl-2013 kien ta' 22,150 euro. Skont il-Bank Ċentrali ta' Malta l-familji Maltin u Għawċin ħarġu b'mod tajjeb ħafna mill-pandemija, b'differenza l-bqija fl-Ewropa, tant li żied il-ġid finanzjarju tagħhom u żdiedu dawk sidin ta' proprjetà. Żvilupp ieħor interessanti li sab il-Bank Ċentrali u kemm żdied il-ġid speċifikament fost il-familji Għawċin fl-aħħar snin, li bħala assi netti medji għandhom 506,000 euro, jew ferm aktar mill-medja nazzjonali. Meta tħares biss lejn l-assi finanzjarji il-familji Għawċin għandhom l-akbar tifdil fl-ammont ta' 39,617 euro li wkoll terz aktar mill-medja nazzjonali. Fl-aħħar nett l-istudju tal-Bank Ċentrali jgħid li minkejja qed igawdu minn protezzjoni fil-prezzijiet tal-enerġija, il-familji f'pajjiżna lesti jinvestu medja ta' 6,700 euro favur enerġija rinnovabbli fi djarhom.